Inselmilkom. Illum il-ħamis 3 ta' frar infakru lil San Biagio, Isqof u Martri. Nilqawkom għal din il-qudiesa u talba tar-Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Aħna nfakru li San Biagio niftakru f'post imbiet l-Armenja hija art li lemm it-Turkija li tibda propju l-Asja propja u hija art antika ħafna fit-tradizzjoni nisranija tagħha. San Biagio kien isqof mill-Armenja li miet martri għal-fidi huwa wkoll invokat fil-mart tal-Griżem. Bħallum tingħata barka fuq il-gerżuma ta' dak li jkun bl-interċessjoni ta' San Biagio. Ħafna drabi jintużaw ukoll ix-xemat li jkunu dbirku bħal bieraħ fil-Gandlora, għalhekk anke fl-immaġin li rajtu ta' San Biagio jgħad bix-xema fidejh. Illum ukoll nitolbu għall-vittmi tat-traġedja ta' Omar al-Farud, dawn il-ħaddiema li mietu traġikament f'pajjiżna, nitolbu għall-ħaddiema kollha li jmutu fuq il-post tax-xogħol. Biex il-mulej jkun il-protezzjoni tagħhom u anke l-faraġġ tal-qraba li tilfu xi ħadd li jmut waqt li qed jaqla l-ħobżna ta' kuljum. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għati widen mulej għal poplu tiegħek fit-talb u bil-ħerqa qiegħed jagħmillek bl-għajnuna tal-martri San Biagio. Għatina lena tal-paċi fi żminijietna u għajna fit-triq tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. David, meta wasal biex imut, lill-ibnu Salamun għamillu dawn it-twissijiet. Jiena wasalt biex naqbad it-triq li minna jgħaddi kulħadd. Qawwi qalbek u oħroġ ta' raġel. Ħares il-liġi tal-mulej, Alla tiegħek. Imxi fit-triqat tiegħu u oqgħod għal-liġijiet, għat-twissijiet, għad-digriti u għal-preċetti li għamelu. Hekk kif hemm miktub fil-liġi ta' Mosè. Biex kull ma tagħmel u kull fejn iddawwar wiċċek issib ir-risq. Biex il-mulej iżomm il-wegħda li għamel lili meta qalli. Jekk uliedek iżommu triqthom u jimxu bis-sewwa f'qalbhom kollha u bruħhom kollha, ma jonqos qatt wieħed minn nislek fuq it-tron ta' Iżrael. U David strieħ ma' missirietu u difnuh fil-belt ta' David. Iż-żmien li dam saltan David fuq Iżrael kien ta' 40 sena, għal 7 snin saltan f'Hebron u għal 33 sena f'Ġerusalem. Imbagħad Salamun tala fuq it-tron ta' David missieru u s-saltna tiegħu saħħet sewwa. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mulej intaħkem fuq kollox.
Mulej intaħkem fuq kollox. Imbierak int, Mulej, Alla ta' Izrael missierna, minn dejjem għal dejjem. Mulej intaħkem fuq kollox. Tiegħek, Mulej, il-kobor u l-qawwa, il-ġieħ, is-sebħ u t-tifħir, kull mem fis-sema u fl-ard. Mulej intaħkem fuq kollox. Tiegħek is-saltna, Mulej, int kap fuq kulħadd, minnek l-għana u s-sebħ. Mulej intaħkem fuq kollox. Int taħkem fuq kollox, fidejk il-qawwa u s-saħħa, fidejk is-seta li tkabbar u l-kulħadd is-saħħaħ. Mulej intaħkem fuq kollox. Is-salta ta' Alla waslet, jgħid il-Mulej, indmu u emnu fl-Evanġelu. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu sejjaħ 12 u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq, ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qriq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Għalilhom fejn titlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqakomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mill-Alexandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-Mulej. It-tir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bidna. Ġesu jagħti l-istruzzjonijiet missjonarji qed jibgħat l-12 l-ewwel grupp u l-iżjed grupp viċin tiegħu jibgħathom tnejn biex ikunu ta' sapport għal xulxin u jagħtihom seta speċjali, seta fuq l-ispirti ħżiena. Jwissihom imma biex ma jagħmlux l-iżball jiddependu fuq l-affarijiet li għandhom magħhom. Il-Mulej se jieħu ħsiebhom. U allura għandhom bżonn il-ħatar għat-triq, l-għasluġ li jwennes, is-saqajna jiena, r-riġlejn li jejjew. Imma mbagħad iridu jitgħallmu, jilqgħu dak li jagħtuhom il-familji li jilqgħuhom għandhom. Jekk titlu f'xi dar, ibqgħu fiha sakemm itilqu minn hemm. Imma jafżhom ukoll li se jkun hemm imma jilqahomx. U ma jgħidx se jkun tortakom li ma jilqahkomx, imma jgħidilhom isma' għandhom ir-responsabilità tagħhom li jgħidu iva jew le. Kulħadd imbagħad jieħu il-konsegwenza tal-għażla libera tiegħu. Hemm dettall ċkejken li aħna ħafna drabi jisu ngħaddu minn fuq u mingħajr naħsbu ħafna. Ixandru lin-nies li jindmu li jibdlu l-mentalità xi ħaġa mhix faċli, anki għalina. Imma mbagħad il-qawwa li tom Ġesu iħaddmuha, ikeċċu bosta xjaten. U hemm dan id-dettall jidilku ħafna morda biż-żejt u jfejquhom.
Dan huwa b'xi mod diġà introduzzjoni għas-sagrament li għandna tad-dilka tal-morda. Peress li għadu Ġesu magħhom m'hemmx għalfejn is-sagramenti, imma mal-irxox ta' Ġesu il-Knisja ħadmet is-seta tal-mulej u laqqatna mal-mulej permezz ta' dawn is-7 sinjali. Wieħed minnhom hija d-dilka tal-morda. Mhix bil-forsi d-dilka ta' min qiegħed imut. Aħna il-Maltin għandna din l-espressjoni qiegħed bil-griżma, jiġifieri wasal fl-aħħar. Imma hija d-dilka tal-morda mhux tal-moribondi, importanti li nagħtuha wkoll lil min wasal għall-aħħar vjaġġ. Għaliex id-dilka tal-morda li għamilha biex is-saċerdot taħfer id-dnubiet. Ikollok pazjent ma jistax iqer. Id-dilka tal-morda taħfirlu d-dnubietu kollha. U allura kemm importanti li aħna meta il-qraba tagħna jidħlu l-isptar nitolbu lill-awtoritajiet tal-isptar li jekk ikun hemm bżonn tingħatalhom il-griżma tal-morda, id-dilka tal-morda, it-qarbin. Għaliex illum ġustament wieħed irid jitlobhom dawn is-servizzi ma jingħtalux il kulħadd, donnu kulħadd, għax mhux kulħadd Kattoliku, imma aħna rridu nidraw meta nitlu fl-isptarijiet nagħmlu ċara anke f'isem il-maħbubiet tagħna li nixtiequ huma jixtiequ wkoll bil-libertà kollha ikollhom dawn is-servizzi. U dawn is-servizzi jingħataw lil min jitlobhom. Hija ħaġa sabiħa li aħna lil-morda tagħna nqawwuhom bid-dilka tal-morda u anke lil min ikun qiegħed lejn il-vjaġġ aħħari ikollu dan il-sosten, dan il-komfort. Għaliex jista' jkun li d-dilka ma tfejjaqx fiżikament, imma magħha iġġib ħafna u ħafna barka u fejqan spiritwali. Ejjew nitolbu l-grazzja tal-fejqan, mod speċjali l-fejqan spiritwali, imma nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin f'xi marda, mod speċjali marda kifra, u qed jitolbu id-don tal-fejqan. Aħna ninaqdu magħhom biex fuqhom isseħħ ir-rieda talla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal vittmi tat-traġedja tal-Farud, imma nitolbu wkoll għal ħaddiema kollha li mietu fuq ix-xogħol tagħhom biex il-mulej ikun il-mistrieħ tagħhom u lil qrabathom jagħtihom faraġġ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha. Ma speċjali dawk li mietu f'xi inċident ta' traffiku li ma kellhomx ċans jgħidu tal-aħħar lil maħbumin tagħhom jiena nħobbok. Kemm hu misteru kbiru li toħroġ mid-dar u ma terġax lura. U allura aħna inħallu dawn ħutna fidejn il-mulej u l-ħnina tiegħu u nitolbu il-faraġ għal qrabathom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja f'tant postijiet jinqala l-inkwiet u hemm bżonn li aħna l-bnedmin nifhmu li l-gwerra iġġib biss mewt u kefrija u l-ebda soluzzjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Biagju u tagħtina l-grazzja li l-vuċi tagħna, il-gerżuma tagħna tkun dejjem għall glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla qis, birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi l-istqar San Biaġu sa xarr id-demmu għaliha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex San Biaġu, ħall-martirju għall-istqarrija ta' ismek, biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. U ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaqruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Orrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Biaġu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna b'nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina.
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn bnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel insiru nixbħu li San Biagju fil-qawwa tal-għaġib li wera sal-aħħar biex jistoqilna niksbu l-premju tas-sabar
fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi t-talim tal-Papa Franġisku u anke tal-Isqfijiet, kif ukoll diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Dan il-Rożarju noffruh għal ħaddiema kollha li mietu fuq ix-xogħol tagħhom. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti bis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejja ħall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwieti tgħaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibqu nolfqu f'dan l-wid ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li trid kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza trebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaħal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem ir-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusi mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe.
Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Biagio. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.